Nil-għawel daw kolla li huma qed isegħuna fuq YouTube. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi issa stess u jgħid il-kelma warajja minn qalbek minn Qadis. Kellimni mill-kelma qadisa tiegħek. Spiritu Santu, invadili ħajti, invadili moħħi u ħsibieti. Aħsilni bid-dem prezzjuż u glorjus tiegħek u rċivi glorja llum permezz dak kollu jien ħanirċivi. Grazzi li għattu għattiktar ma ħankun l-istess iktar. Grazzi li Ġesu s-sit u s-salvatur tiegħi u Kristu jirrenja fuq ħajti u fl-ispirtu tiegħi. Halleluja. Amen. Amen. Morru fil-ktib tal-ewwel Ġwanni kapitlu 5. Kull nhar ta' erba' qed nagħmel studju nidħlu daqsxejn fil-font fuq prinċipju, jew fuq kelma, jew fuq ħsieb. Illum ħa nitkellmu fuq il-misteru li int perfett fi Kristu. Isimgħuni sew. Għid il-dak taħdejk, jew dik taħdejk, int perfett fi Kristu. F'dinja anka f'Kristjaneżmu fejn il-biċċa kbira ġie pritkat għalkemm ovvjament nemmen li anka l-Knisja matul is-sekli tikber fir-rivelazzjoni tal-kelma tal-Alla. Għal dawk li intom ġieli studjajtu t-teoloġija, hemm kunċett fit-teoloġija jgħidula progressive revelation. Tifhem? Mux Alla ma jinbidilx, Alla jibqa l-istess. Il-Bibja ma tinbidilx, il-Bibja tibqa l-istess. Imma l-Ispiritu Santu jkun qed jaħdem fil-ġisem ta' Kristu u jibda jillumina bħalma inti tagħmel il-highlighting xi kultant. Jillumina ċertu suġġetti. Wieħed minnhom huwa pereżempju qdusija, li ieħor huwa il-fejqan, li ieħor huwa ir-righteousness, li ieħor l-awtorità minnu aħna fi Kristu, l-awtorità li għandna fi Kristu. Ikunu hemm fil-Bibja. Imma bħalma jgħid Ġesu, meta jiġi l-Ispiritu Santu u jarrafkom affarijiet li intom għalissa meta kien jitkellem mal-apostli ma tistgħux tifhmuhom. U aħna ntrobbejna f'kultura, nirringrazzjaw il-Mulej sa ċertu punt, li għalkemm ġejna minn kultura kattolika u kellha ħafna difetti teoloġiċi u tagħlim fals, però kien hemm affarijiet tajbin ukoll. U waħda minnhom li ġieli smajnija li aħna t-tempju tal-Ispiritu Santu. Ġieli smajtu intom? Sewwa? U ġieli smajnija li Kristu jammar fik, però mbagħad titgħallimna ħmerija oħra, tmur titqarben biex tirċievi l-bambin. Qed tifhem? Meta mela jew jgħid fik jew mhux. Qed tifhem? Mela it-tajjeb aħna bħala Kristjani żemmejnieh. Sewwa? U li vera Kristu jammar fik, ma li Kristu jammar fik xi tfisser? Kif jammar fik? F'liema kuntest jammar fik? Sa liema livell x'inhi tifsira li jammar Kristu fik? U kemm minnu jammar fik? Biċċa minnu, subajk, żgħir, rasu, saqaq, li biċċa minnu jammar fik. U xi tfisser li inti titwiled minn ġdid? U llum għal f'daw il-ftit minuti, 35 minuta bej wieħed u ieħor għax aħna kull nhar ta' erba' sad-disa nkunu lesti. Sewwa, ħa niftħu daqsxejn fuqha. Morru fl-ewwel Ġwanni jekk Alla jrid fis-sena l-ġdida tal-kalendarju ġdid. U mbagħad nagħmel sensiela ta' tagħlim li nidħlu fil-font fuq dan is-suġġett, ġieli missejnieh ta' dan is-suġġett u ta' spiss insemmih jiena għax huwa pjuttost wieħed bil-pedamenti u tagħlim fundamentali li aħna nimxu fuqu minn aħna fi Kristu, l-awtorità tagħna fi Kristu, il-qawwa tagħna fi Kristu, il-wir tagħna fi Kristu li jissemma ta' spiss. Però ħanagħmel dan aċċenn żgħir. Għaw ċertu għalliema li kollhom ikunu fil-ġisem ta' Kristu dak li jgħidulhom jiena speċjalisti. Ġiet tfajt speċjalisti? Għandek dak li jgħidulhom il-general practitioners, il-GPs. Sewwa? Ma mbagħad ikun hawn speċjalisti. Il-speċjalisti ġeneralment l-unika suġġett li jippritkaw huma dawk li huma speċjalizzati fih. Ħantikom eżempju, jekk inti għandek nies li għalmu fuq l-eskatoloġija l-aħħar ta' żminijiet, sewwa
Jiena naf affarijiet fuq l-eskatoloġija, ma minix specialist fuqhom. Hawn nies li s-suġġett tagħhom minn filosofoloġija ġeneralment ma jkunux pastors, ikunu teachers li kollhom dik it-ċertu ta' talim u missjoni biex jiġibuha fil-ġisem ta' Kristu. Ġeneralment ma jkunux pastors, ġeneralment ikunu teachers. Sewwa teachers speċifikament mibgħuta fil-ġisem ta' Kristu biex jiġibu kuxjenza fuq dak is-suġġett. Għaw oħrajn fuq deliverance. Għaw oħrajn fuq fejqan għandhom revelation li il-missjoni tagħhom hija li jgħalmu l-ġisem ta' Kristu fuq il-fejqan. Għaw oħrajn għandhom revelation li jgħalmu l-ġisem ta' Kristu, il-speċjalizzazzjoni hija il-fidi. Għaw oħrajn speċjalizzazzjoni fi min inti fi Kristu. Issa isma'wni aħwa, dawn huma kollha barkiet u benefiċċji għalik parti mill-pakkett tal-wir tiegħek. Taf x'inhu fejn tagħmel żball inti? Fl-esperjenza tiegħi ta' kemm minni fil-mulej minn 1995. 25 sena tiġi? Sewwa 25 sena. 25 sena, taf xi l-iżball meta xi ħadd minnkom jew oħrajn Kristjani jaqbdu ma' teacher wieħed u jagħmlu qisu dak kollu li jgħidu huwa the fullness of the revelation. Brothers and sisters, il-Bibja tgħid ħadd m'għandu r-revelazzjoni kollha ta' kull suġġett. Ħadd. U nista' ngħidilkom li hemm għalliema li għandhom il-dilka tal-mulej u huma barka fil-ġisem ta' Kristu li għandhom verament revelazzjoni vera bomba fuq, pereżempju, fuq dan is-suġġett minn aħna fi Kristu. Però mbagħad għandi konflitt fejn ċertu affarijiet ma jissemmewx deliverance. Affarijiet suġġetti oħrajn. Għaw għallima fil-ġisem ta' Kristu li għandhom revelazzjoni tal-prosperità. Jaqbdulek u xiġri da, meta inti kollok revelation ta' suġġett partikolari, ġeneralment ħanejt fejqan. Il-fejqan taraħ f'kull page tal-Bibja. Jekk hija righteousness, il-righteousness taraħ f'kull page tal-Bibja. Jekk huwa Odusija taraħ f'kull page. Jiena nsajdilkom li vera, għax kollox hemm. Imma jiddependi li ma' revelazzjoni l-muleti tik lilek biex iġib il-ġisem ta' Kristu bħala l-missjoni tiegħek. L-iżball li jiena u inti nistgħu nagħmlu huwa nikkanċellaw dawk it-teachers l-oħra u nżomma teacher wieħed. Tifhem? Ftakru din. Fil-Kristjaneżmu biex inti tikber, ma jistax ikollok dieta biss tgħid ħan ikoll steak kuljum. Steak kuljum steak tajjeb. U jkun pepper steak speċjalment. Tgħid jiena jogħġobni ħafna iktar. Sewwa, inħobba. Imma jekk nikol pepper steak kuljum jien, anka jekk huwa forsi tajjeb, jew għajn nagħmlu mod minn flok ħanli għax forsi hawn min jgħidli ma pepper steak ħażin għalik ta' mela ngħidlek broccoli kuljum. Wis probabbli ħan nispiċċa nidher qisni ħulk għax il-ġilda tiegħi tispiċċa ssir ħadra. Qed tifhem jew karrotta, sewwa. Jew banana kuljum. Mela id-dieta tiegħek tkun a well-rounded, a well-balanced diet. Taqbadx ma' teacher wieħed u l-unika teacher jew preacher li tisma' huwa li għandha biss. Qed tifhem? Issa bħala poplu li intom suppost bħala River of Love tifhmu llum il-ġurnata l-importanza li tkun f'divine alignment, your main meal, make sure it comes from this pulpit. Qed tifhmu dik? Jiena isimgħuni, jekk jien għandi l-mara tiegħi, jew inti, jew u sajallek kuljum li inti tmur tikor darba fil-ġimgħa x'imkien, darbtej jekk taffordihom, well and good. Ma jekk kuljum marta kif tisejjallek u inti tiġi tgħidilha tiġa kilt, ħanejdlek ħatamel dak iż-żwieġ tens ħafna. U għandha raġuni. Għax int patt magħha għandek, mhux max-xef tar-restorant ta' Malta Għawdex. Sewwa. U dak huwa kunċett parallel spiritwali. Amen. Pawlu jgħidha di, hemm min jiġri wara teachers differenti. Mhuwiex kontra teachers għax Pawlu jaf li teachers huwa doni oħra fil-ġisem ta' Kristu. Imma min jaf u jara fir-revelazzjoni li inti tkun imħawwal fi knisja sana u li inti m'intix orfni imma
tara fil-Alla bħala missierek u għandek missier u għom spirituali. Allura tiġu wuliet issa mhux biss membri. Dak żammuha f'moħħkom. Dak huwa a good global teaching. Right? Mela jekk inti għandek aħna il-Kristjaneżmu qisek għandek rota, a wheel ta' rota. Il-ħabb huwa Kristu. L-spokes l-oħrajn huma tal-limit, teachings differenti. Kollha jaqbdu mal-ħabb u kollha jagħmlu a perfect whole. Jekk inti taqla spoke u tgħidina di l-iktar waħda li nħobb l-spoke, mhix ħaddulek ir-rota. Jekk taqla ċertu spokes, ir-rota tiegħek mhix ħaddur sew. Mela daw it-teachings li Alla ġie fil-ġisem ta' Kristu fejqan, ħelsien, prosperità, dusija, li tgħix fis-sewa fi Kristu, min int fi Kristu, l-awtorità tiegħek fi Kristu, tgħix minħabba, tgħix bil-fidi. Tgħix jiena dal-messaġġ ġobni, le irid jogħġbok tittikol minnhom kollha. Tifhmu? U fl-esperjenza tiegħi hemm ċertu teachers li nħobb nismagħhom imma qishom dejjem jippritkaw l-istess messaġġ. They're needed. That means Alla qajjimhom fil-ġisem ta' Kristu għax hemm bżonn dak it-tagħlim. Qed tifhmu? Mbagħad hemm għalliem oħra li jiena jogħġbuni fis-sens għax narhom iktar ibbalanċjati qishom jikkaverjaw ħafna suġġetti u huma bbilanċjati u bl-għajna tal-Ispiritu Santu dat tal-im kollu jirnexxilhom jibbalanċjaw sew biex ikun hemm a good equilibrium. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 hemm skrittura li jiena semmejtilkom dan il-weekend li fiha li titara b'revelazzjoni. Number one, il-Kristjaneżmu, kulħadd jgħid warajja, il-Kristjaneżmu huwa revelazzjoni. Int salvajt għax kellek relazzjoni ta' minnu Kristu. Ġesu jgħal, jien fuq din nibni il-Knisja tiegħi x'kienet dik il-mistoqsija jew ir-risposta għall mistoqsija li Ġesu għamel lill-Apostli ta' min hu. U qabes Pietru għallu inti l-Messija li bent Alla l-ħaj u Ġesu għallu din li inti għadek kifet hija revelazzjoni ment il-missier u għallu u fuq din jien ħanibni l-Knisja tiegħi. Tar-revelazzjoni minnu Kristu. Għandek f'Efesin kapitlu 1 u bad minn vers 15 sa 22 fej Pawlu jgħid lil dawk li rċievu ta' revelazzjoni ta' minnu Kristu li ma taqafx hemm li tikber fir-revelazzjoni. Pawlu jgħid li kellu revelazzjoni u stess jgħid jiena kelli ċevejt revelazzjoni aktar mill-apostli kollha. Hekk jgħid fit-2 Korintin kapitlu 12. Sewwa jgħid għal dawk li kellhom revelazzjoni ta' minnu Kristu ma jifqux hemm iridu jkomplu jikbru fir-revelazzjoni. Għalhekk jitlob għal Kristjani li kellhom revelazzjoni ta' minnu Kristu biex ikomplu jikbru fir-revelazzjoni tal-wirt glorious tagħhom li għandhom fi Kristu li għammar fihom. Taf kemm hemm xi tallem fuq dik biss. U sa ċertu punt nifhimhom dan nies li għalmun fuq dan is-suġġett għax huwa vastissimu. Tifhmu? Imma sa ċertu punt nista' ngħidilkom f'kull suġġettu hekk. F'kull suġġettu hekk tant hemm il-kelma tal-Alla tant hija vasta li tikber u tirrealizza mhux kemm taf kemm għad baqalek x'titgħallem. Mhux tgħid ara issa nafta, issa lest. Le, titgħallem u tgħid imma my goodness, x'għamel dal-aħħar 10 snin, kif għadniet niskopri għadi? Jew x'għamel, fejn kont dawn l-aħħar 20 sena, kif għadniet niskopri di? Għax qatt jiena darba tek. Kont Knisja Amerikana u tgħid kemm daħku baqgħu jgħidu warajja. Qedtilhom l-ewwel naħseb ħaġa li ħanamlu fil-ġenna kif naslu. U waħda mill-littri u kliem li ħajintużaw ta' spissja din nara. Wow! Mbagħad il-mulej lek ħanna rik xi ħaġa oħra. Wow! Ħanna rik xi ħaġa oħra. Wow! Ħajkun hemm ħafna wows fil-ġenna għax you are constant
immaġinaw, ma tistax timmaġina, ta' ma prova. We're gonna live in constant awe of the revelations of God. Hallelujah. Gloria al-Mulek. Thank you, Jesus. Mela, l-ewwel Ġwanni kapitlu 5. Gloria al-Mulek. Min vers. Għana bdana minn vers 18. Dawn huma żewġ versi li trid timodhom sew. Sewwa, aħna nafu, ħafna minnkom tafu, li jiena u inti aħna spiritu, kulħadd jgħid jien spiritu. Dan il-weekend qedtilkom ċajta però hija verità. Hawnhekk mimli spiriti. Wieħed spiritu Edwin, l-ieħor spiritu Doris, l-ieħor spiritu Altin. Aħna spiriti. Għandna ruħ. U ngħixu f'ġisem. Dak it-talim biss, frejma, kellna kors għalih. Mhux preaching waħda, kors. Just on that one scripture, 1 Thessalonians 5:23. U ma jfissirx għax għamilt il-kors taf kollox, da? Ma kollok idea tajba. Għadda ġifieri, allura inti ara kemm vasta l-kelma tal-mulej. Għalhekk tiqafx, tiġi xejtina tiġi qrajtu dak il-passaġġ. X'tiġi qrajtu qalbi tiegħi? X'tiġi qrajtu? Nassugurak aqra l-impassaġġ trid, għada fil-għodu rġa' u merġa' aqra l-istess u tara xi ħaġa li qatt ma rajt qabel. Għaliex? Għax il-kelma tal-lej ħajja. Isimgħu neħwa, jiena u int qatt ma nistgħu neżawstaw, nista' kif ngħidani, neżawstu lil Alla. We can never exhaust God. Fil-pedimenti u l-kurdu ta' moħna ma nifhmux ta' di aħna jiena u int. Imma mberkin li sirna nafuh. U mberkin iktar li jaf lilek u lili bisimna u jsejjaħlek ibni u binti Aziza. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, vers 18. Issa dan il-messaġġ mhuwiex għan-nies tad-dinja. Dan huma għan-nies li qed jikbru spiritualment. Aħna nafu li kull min huwa mwieled minn Alla ma jidnibx. Le di għandha xi żball il-Bibja naħseb ta'. Kif jista' jkun? Ħalli ngħidilkom, ħanaqraħħalkom bil-Ingliż f'xi verżjonijiet differenti. Ħanaqraħħalkom kollu l-ewwel ara. U mbagħad naqrakom ċertu verżjonijiet differenti bl-Ingliż. Aħna nafu li kull min hu mwieled minn Alla ma jidnibx. Jekk jiena nżomma waħedha dik, m'intix ħadd tifhimha at first value ħankompli. Imma li mnissel minn Alla, min huwa li mnissel minn Alla? Għal-Kristu, iħarsu mid-dnub. U l-ħażin ma jmissux bideh. Aħwa, jekk jiena noħodha kif inhi di, u hekk għandi noħodha, jiena mwieled minn ġdid jew. Kemm minnkom ma fimtuwiex issa? Jekk jiena di minix ħanifhimha b'revelazzjoni u m'għandix ċertu tagħlim fundamentali, pedament, minix ħanifhimha. X'jiġifieri min hu mwieled minn Alla ma jidnibx? Mela jien għaddi mhix mwieled minn Alla. Jekk irrabjajt, żejjed, jekk għid kliem, żejjed, jekk rajt xi ħaġa mix-xierqa, jekk smajt xi ħaġa li nikket l-ispirtu tal-land nibt. Mela għalmi qed jgħid daw forsi qegħdin diġà fil-ġenna forsi? Naqdin forsi diġà fis-sema. Fil-bidu ta' din is-sena
li issa kważi wasalna fit-tmim tagħha, kont qedtilkom frażi u qiegħda fil-Bibja. Morru l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Tiftakru għad il-vers, kienet il-vers ta' din is-sena. Vers 17 tgħidlek. U anke vers 17 waħdu ma tistax tifhmu ta'. Waħdu hekk. Tkollok l-Ispirtu talla u tkun rajt ċertu skritturi, tkollok ċertu għarfien. Għax da jibda vers 17. L-imħabba issir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal jum il-ħaq. Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment. Jina boldness ġeneralment meta tinkeċċi x-xitan bil-qawwa ta' Ġesu Kristu għandi boldness ma xibża. Imma fil-kulturi ta' moħħi, f'dak il-jum li jina rrid nidher quddiem Alla qaddis u għandi għarfien ta' skrittura li naf il-Bibja tgħidlek aħna nersqu you come boldly to the throne of grace. I know all the scriptures. Imma how many of you have a problem processing it up here that you're going to go before God boldly? Kemm minnkom għandkom naqra problema tipproċessaw għadi? Jina u inta ħamorru qudiem Alla. Qaddis jiddi l-glorja tad-dawl u inti tieħel boldly. Man. Boldly, confidently. I don't get it yet. I believe it, it's in the Bible. My spirit rejoices, but my mind is going chum chicka boom, chicka boom, chicka boom, boom chicka boom. Boldly. Tersa l-etron talla boldly. Hawnhekk imbagħad tidħol ir-revelazzjoni tad-dem. Li ħafna Kristjani m'għandhomx. Mux intom ta' għax intom poplu mażur, intom poplu speċjali ta' intom river of love mintomx bħal kulħadd, intom mitmwin l-steak, intom mitmwin il-kelma dak li tgħidlek l-Iskrittura, the word of righteousness. You're no longer on milk, you don't drink milk. The only type of milk you take is when you take a cup of tea at the back there. Tifhem? Imma meta int għandek poplu that they feed on the word of righteousness that the babe cannot feed upon. Tifhem? Mbagħad ħanna dak it-tip ta' poplu nifhmu għaliex issa nistgħu mmorru bowdli ma dak is-selezzjoni oħra. Għax hemm id-dem tal-ħaruf ta' Kristu. Tifhmu? Halleluja. U titgħallem fuqu u meta terġa' tisma' tgħid kelli bżonna di. Mbagħad terġa' titgħallem fuqhom, mbagħad terġa' tismagħha u tgħid kelli bżonna di. Mela ma kontx ġedafa. Għax ma tiqafx tikber fir-rivelazzjoni. Halleluja. Mela ħankomplu. Because as he is, kulħadd jgħid as he is. Isimgħuni aħwa, mhux qed jgħidlek kif kien. Għas qed jgħidlek kif kien fid-dinja. Issa Ġesu Kristu kien tajja fid-dinja. Meta kien fuq din l-art kien tajja fuq dinja. Kellu dnu fuq din id-dinja. Kellu weaknesses Ġesu fuq din id-dinja. Le, issa li kieku aħna nkunu bħalu. Bħal meta kien għadu fuq dinja, kieku aħna diġà bomba. Ma dat jgħidlek mhux kif inhu. Bħalma issa huwa għadajna l-Messier. We are. Let me ask you something. Let me get every religious cow sacrificed right now. Ġesu. Fejn hu issa? Fejn l-Iskrittura tgħidlek Lut kapitlu 12 vers 2 li qiegħed fuq il-lemin ta' tron tal-Messier. Qed jitkellem fuq id-dnub. Qed jitkellem fuq id-dnub Ġesu bħalissa. Let her go. No. He is not. U aħna ngħidlek aħna bħalu issa ta'. I'm preaching what I don't understand with this peanut brain.
Petru xqal, li passi ma għafet jiprika. Jek nġu f'dak jkun ħadd ma jiprika, jek verament jiprika bil-revelation. Għax inti Petru kol jgħidha fl-ewwel Petru kapitlu 5, jgħidlek kull littri ta' Pawlu li huma naqxejt qal biex tifhimhom. Senati, Petru, li għal kattolċi kien il-Papa mhux qed jifhem il-Bibbja da. Tal-lum nifhimha ma ta' Petru. Petru stess, Petru biex ma Ġesu x'iddi minn xifhem il-kitab Pawlu. Għaxem ma fejna għad qal biex tifhimhom din il-karawetta. Tifhimhom b'revelazzjoni. Xi tkellimna l-ġimgħa l-oħra fuq xiex? Fuq x'kellimna l-ġimgħa l-oħra? Fuq ir-revelazzjoni. Halleluja. Għattifmu. Mela, kif inu Kristu issa, mur studja, mur għad immedita, kif inu Kristu issa. Għax kan tistudja kif int issa. Wow, u bil-maqlub wow, u bil-maqlub mom. L-ewwel dawarek, mbagħad dawarajk. Allura di, għadilek, kif Kristu hu illum ħdejn it-tron tal-Missir, ekk aħna issa f'din id-dinja. Listen, it is my prayer that you all get it. But nibza that you're not getting it. And don't worry. Nifhem. Għax ma nafx hekk qed naqbadejna kotali lanqas. I'm preaching things that are, you don't learn them from a textbook. Affarijiet ta' revelazzjoni. Is-salta Alla hija mibnija fuq revelazzjoni. Il-Kristjaneżmu huwa revelazzjoni. Min intaqa' ma' Kristu huwa revelazzjoni. Issa, fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5, vers 18, tgħidlek aħna nafu li kull minu imwieled minn Alla, jiġifieri imwieled minn ġdid, ara fil-Ġesu Kristu bħala liben tal-ħaj, għamlu il-mulej, is-Salvatur u s-sit ta' ħajtu. Dak il-bniedem twilet miġdid. Anke jekk naqbad xi tfisser twilet miġdid, irid nagħmel seminar fuq. Jiena għandi ktieb, imma mhix biżejjed, aqrawh, morru aqrawh, twilet mismewi. Sewa? Imma mela min hu mwieled miġdid ma jidnibx. Bl-Ingliż tajtek, f'ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18, kemm minnkom temnu l-Bibja? Meta ma tifhimx xi ħaġa, tgħidx il-Bibja għandha żball, qgħid jien għadni lura fir-revelazzjoni. All right? Bl-Ingliż tgħidlek, vers 18. We know that whoever is born of God sinneth not. Jew inkella Amplified, we know with confidence that anyone born of God does not sin or does not habitually sin, jew inkella does not keep on sinning. But he, Jesus, who was born of God, carefully keeps and protects him, and the evil one does not touch him. U l-imnissa li minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bideh. Issa ħażadikom mistoqsija f'10 minuti. Kemm minnkom tinibtu minn mindu twiltu miġdid? Mela xbin, bil-Bibja mhux vera da. Tgħidlek min imwieled miġdid ma jidniebx. Issa, għaw min, isimgħuni sewwa. Għaw min għattilkom bl-għajnuna tal-mulej fis-sena ġdida naqbdu sensiela u nidħlu fil-fond fuq di. Sewwa, ġibu l-goggles, ġibu swimming suit, ħalinazzu. Imma xeni? Eta d-dajsa, ġibu l-ħarpun, sewwa, ġibu l-flippers,
Halleluja. Hemm żewġ modi kif tara. Ħanejdlek li ma l-iktar waħda hija korretta theologically. Sa ċertu punt it-tnejn huma korretti, mela waħda tgħidlek min huwa mulet minn Alla ma jidnibx. U dik il-biċċa l-kbira tal-Kristjani ma jifhmuhiex. Għax jgħidu jiena nidneb. Kif jisemma jisejgħu l-Bibja żbaljata. Jew jiena għaddi mhix immulet mhix di. Sewwa? Jew nkella din hija l-verżjoni li ħafna li ma għandhomx ir-rivelazzjoni ħajjippreferu jażlu. Min huwa mweled minn ġdid ma jkomplix jidneb jew ma jgħix fid-dnub. It-tnejn huma tajbin, imma mhux il-vera hija li min jitweled minn ġdid ma jidnebx. Vera li min jitweled minn ġdid ma jkomplix jidneb, jew nkella does not keep on sinning, jew nkella does not live in sin. Jew nkella bħalma tgħid f'Romani kapitlu 6 is no longer controlled by sin. Imma biex aħna niftħu fuqha di li jisa f'10 minuti tirrikjedi miraklu biex nifhmuha, biex niftħu fuqha, inti tifhem li inti spirtu. Allura meta jiena u inti nidimbu, inti tifhem f'liema parti minnek twildet miġdi. Liema parti minnek twildet miġdi. Kemm hawn minnkom temnu li Pawlu kien imwieled miġdi? Mela għaliex għamel qal li hu jisragilja mad-dnub? Amen. Issa isimgħuni. Aħna tiftakar għamiltikom fit-tagħlim il-darba l-oħra. Aħna din fi Kristu, però wkoll aħna ma nifhmux bir-rivelazzjoni ma nifhmux da. Aħna parti minn Kristu. Jiena ma nifhimx, imma l-Bibja tgħid jiena u Kristu ħaġa waħda. Jiena meta mmur id-dar il-lejla Gordon ħadejli il-mara mhux ħadejli oh my Lord and my Savior I worship you. Imma l-Bibja hija vera. Li jiena u Kristu ħaġa waħda, vera jew mhix? Mela fejn ma nifhimx għax m'għandix revelation. Qed tifhmu? Issa. Kristu hija huwa r-ras, jiena parti minn ġisem ta' Kristu. Issa ħankomplu. Nafu, vers 19, li aħna ġejjin minn Alla. Mela meta xi ħadd jiġejlek minn Alla ġejt, Alla bagħtek jgħidlu kif kont taf, qed tikkwota l-Bibja. Halleluja. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Aħwa, jiena u inti d-dinja. Aħna ta' d-dinja? Le. Aħna ngħixu fid-dinja, imma hawnhekk aħna m'għadniex tad-dinja sa. Issa x-xitan tilifna m'għadux jaħkimna. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela jiena u inti imwildin minn Alla. U d-demonju m'għandux iktar ħakma fuqi u fuqek. Ħanilkom ħaġa ħwa, darba ġili jettilkom, ta' xi darba u darbtej. Imma fil-veru sens tal-kelma, għal minu veru mulet minn ġdid, jidneb meta trid int. Ħanorikom skrittura, morru f'Romani 8, anzi, qabel, 5 minuti għandi. Halleluja, morru Efesin. Efesin l-ewwel, u mbagħad imorru Romani jekk ikollna ċans. Efesin kapitlu 4, Ephesians 4. Dan huma Bible study li qed nagħmlu kull nhar ta' erba' fejn nidħlu fil-font fuq ċertu kelma jew prinċipju jew ħsieb. Ephesians chapter 4 verse ħanibdew minn vers 23. Għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom. Niġġeddu ġifieri insiru ġodda bil-fema tagħna. U tilbsu l-bniedem il-ġdid. Aħna issa nilbsu l-bniedem il-ġdid. Li dan il-bniedem il-ġdid ġie maħluq skont Alla.
fil-ġustizzja u l-qudusija tas-sew. Stenna ftit. Mela għalfej għandi bżonn il-messaġġi tal-holiness, jekk diġà tgħidlin qaddis. Għalfej għandi noqgħod nisma' preachings fuq how to walk righteously. I'm already righteous. Fit-teoloġija jgħidula there is positional truth. Aħna diġà fi Kristu. Imma ma nixħin għal il-lejla biex niftħu fuqha. Imma għalhekk inti morru f'Romani 8 qabel ma ngħidha dik. Il-Bibja tgħidlek put on the new self, which in the likeness of God has been created in righteousness and in holiness of truth. Romani 8. Romani 8 li tiġi wara Romani 7 konta tafu għadi. Morru aqraw Romani 8 d-dar. Romani 6 jitkellem kif illum permezz ta' Kristu fik u bil-grazzja tal-li taħdem fik, id-dnub m'għandux iktar ħakma fuqek. Però fl-istess ħin Pawlu f'Romani 7 qed jgħid li hu għandu battalja. Isimgħuni aħwa. Ħanejdilkom għaliex aħna ċertu affarijiet ma nifhmuhomx mal-ewwel. Għax inti meta Pawlu titkellem qed jgħid jien l-ispirtu jien, il-ġisem mhux jien. Il-biċċa xogħol intom tgħidu ara Gordon għaddej dak mhux Gordon għaddej dak ġismi biss għadda. Issa hopefully inkun fih jien. F'dak il-ġisem għax taraw il-ġisem tiegħi mod u l-ispirtu tiegħi xi kbir ieħor qabli wirkom. Sewwa? Imma jiena meta nħares lejn Edmond, as-saċ l-Edmond minix naraħ ta' jiena nara biss fejn joqgħod Edmond. Għalhekk li ġeqa Pawlu jgħid fl-ewwel Korinti 9 vers 27 jgħid jien inrażżan il-ġismi. Ma dak mhux istess ħaġa jien il-ġismi. Le jien l-ispirtu. U ġismi fejn ix. U ġismi tin il-problemi. Irrid jirrabja, irrid jiekol, irrid is-sess, irrid l-affarijiet, irrid il-ġuħ, dak il-ġisem. Imma l-ispirtu ma jridhomx dawk l-affarijiet. U sakemm inti fuq din id-dinja, għajja fuq din għandek ġihad. A holy war. Għax l-ispirtu tiegħek huwa diġà bħal Kristu. Maħluq perfett. Allora meta jiena u inti nidimbu simgħuha. To be continued in 2020. Dal-messaġġ ikompli s-sena d-dieħla. Forsi nkomplu fil-ġimgħa d-dieħla, s-sena. Alleluja. Għax imbagħad jekk naqbad suġġett ta' tagħlim, imbagħad nixtieq nkompli fuq milli noqgħod naqdawlkom iż-żarra eżatt, nagħmlkom il-flow, ma rridx naqta' l-flow. Ma mbagħad nagħmlu sensiela ta' tagħlim fuq dan. Però ħanilkom kemm importanti dan it-tagħlim. Għax minn dat tagħlim inti titlob b'konfidenza. Permezz ta' dan il-revelazzjoni inti b'konfidenza titlob fuq il-morda u jfiqu. Permezz ta' dat tagħlim inti tkeċċi xjaten. Għax inti issa tibda topera b'revelazzjoni li inti Kristu. U hawnhekk ċertu revelazzjoni, u hawnhekk ċertu Kristjani tilfuni u qalu dan eretiku. Imma fil-veru sens ma bħalma kien. Imma l-biċċa xogħol inti għandek diffikultà tirċivija din għax inti għadek qed tħares lejn ġismi. Ġismi mhux jien, ġismi fejn għejx, fejn noqgħod. U dal-ġisem it-tieni trabel irid jorqod, irid jinħasel, irid jiekol, xi kultant dal-ġisem jitlaqlu, irid jirrabja. Sewwa ma dak il-ġisem. Tifhem? Mbagħad għandek il-bridge ta' tnejn bejniethom, ir-ruħ. U believe it or not, aħna dak li nsejħulu aħna spiritual growth, actually mhu spiritual growth xejn. It is, if I want to be technical, soulish growth. Because my spirit does not grow, it's my soul that grows.
My spirit is already perfect. U l-ispirtu tal-la fej jgħix fija, fl-ma area, fl-ma kompartament. Fl-ispirtu. Ħanaqraw di u nitolbu. Vers 10. Jekk Kristu jammar fikom, 8, vers 10. Di hija skrittura li jiena memorizzajta bħal diversi oħrajn. Jekk Kristu, isimgħu Kristu. Infatti, jekk intom taqbdu pereżempju ftit qabel jgħid, min m'għandux l-Ispirtu ta' Kristu vers 9, ħanaqtaw minn vers 9. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, smajtuha? Imma tgħixu f'ġisem. Imma jekk għandkom l-Ispirtu tal-Alla ġisem ma jħkamkomx. Imma l-Ispirtu, imma issa tal-Ispirtu aħna maħkuma mill-Ispirtu issa. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fikom, jekk xi ħadd m'għandux l-Ispirtu ta' Kristu, kemm minn l-Ispirtu ta' Kristu? How much of the Spirit of Christ? Meta inti tidda s-sektja l-kelma u tibda timmedita anke fuq żewġ kelmiet biss, I have the Spirit of Christ. How much of him? All of him. Kapix? Inti meta l-Bibja tgħidlek, meta Kristu jerġa' ġej fuq sħab, il-Bibja tgħidlek aħna meta ġej ħanidru bħalu. U x-xitan ħajjed il-losta kemm Kristija u wieħed minnhom. Għadefhom. U l-Bibja tgħidlek li aħna ninbidlu f'ħakka ta' għajn, ma mhux l-Ispirtu, il-ġisem. This is another level. Marvel collection. So, mela, jekk xi ħadd m'għandux l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Għodu attenti intom aħwa li tiġu River of Love. Grazzi Ġesu li tiġu River of Love. Ma make sure li inti għandek l-Ispirtu ta' Kristu. Issa, jekk Kristu jammar fikom u hekk hu, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, l-Ispirtu huwa ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Ħanqaraħilkom bl-Ingliż għax aħjar. Vers 10, u ħanispiċċawha. If Christ is in you, and he is, the body is dead because of sin. Ismawna, aħna taf xed nagħmlu aħna kontinwament. Aħna kontinwament għandna ġisem mejjed. Isek inti mort l-addolorata. Bat ġisem qabar irbattu ma' mon u kuġġerrejtu toqgħod imur kullim kien fejn tmuħi. Hekk ta' da l-ġisem, il-Bibja tgħidlek mhuwiex ħajret is-salta tal-Alla. Għalhekk irid jiġi mibdul. Man, if I look good down, look at me next time. Halleluja. Imma mbagħad meta Ġesu Kristu anke l-koroħ jidher sbieħ, halleluja. Imma m'hawnx koroħ fin-numrej. U River of Love kollha sbieħ, halleluja. Amen. Isma, mela. Jekk Kristu mela, if Christ is in you, the body is dead because of sin. Isimgħuni aħwa, dan huwa konflitt teoloġiku immija Bibja. Kif dusija, perfezzjoni, righteousness, tgħix f'vessela ta' dnub. Pawlu jgħid, hemm żewġ liġijiet fija, tar-righteousness u ta' dnub. Mela meta jgħidlek li minnu muriet minn Alla ma jidnibx, li ma parti minni ma tidnibx? L-Ispirtu. Infatti għalhekk tista' tindem. Versa l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18 tgħidlek, aħna qarajna li min jitwed minn Alla ma jidnibx. Però taf xejn vers 17, jekk taraw il-ħuk inqabad fid-dnub. Mela ħuk jista' jinqabad fid-dnub. Mela Kristjan jista' jidneb bħalma jagħmlu. Imma Alla tiddixxerni li inti fl-Ispirtu anke jdnib fil-ġisem
ma tlifx is-salvazzjoni. Alla għadu jarak qaddis perfett and righteous sewwa u għalhekk hemm il-maħfra biex meta inti tinħafer, meta inti tgħid mulej aħfilli ta' dnubi, inti x'qed tagħmel? Inti qed tirlisja il-ħakma ta' dnub minn fuq dan il-ġisem. Imma minflok meta inti tgħid mulej sorry aħfilli aħsini bidna qaddis tiegħek u whatever nindem, dak il-ħin inti il-ħakma li kien hemm ta' dnub temporanjament tkissillu l-ħakma biex ġismek jerġa' jiġi maħkum mill-Ispirtu qaddis tiegħek. Halleluja. Glorja l-mulej. Fiha ħafna xtoma taħwa. Anyway, kulħadd iqum bil-wifqa. Kulħadd jgħid warajja, poġġi jdek fuq qalbek. Kulħadd jgħid warajja, poġġi jdek fuq qalbek u għid il-kelma warajja issa stess. Għid mulej qaddis. Nistqarrek minn fommi li inti sidi is-salvatur tiegħi, inti s-salvatur ta' ruħi u kol ta' ġismi. U mulej qaddis kisser minn fuq ħajti, fuq l-erja ta' ġismi u ta' ruħi, kull ħakma diabolika u kull ħakma ta' dnub. Illum jiena fi Kristu. Illum jien perfett qaddis u mamur righteous u sewwa fi Kristu. Mingħajr dnub fl-Ispirtu tiegħi. Għax jien u Kristu ħaġa waħda u jammar fija l-Ispirtu ta' Kristu. Mulej qaddis, għalkemm dan il-ġisem huwa mejjed minħabba dnub, però llum jiena naħkem dan il-ġisem. U kull tentazzjoni li dan il-ġisem ikollu, jiena naħkima u ngħidilha le biex inkompli nirrenja fuq din l-art. Permezz ta' Sidi Ġesu Kristu, sakemm inti seħli biex inkun miegħek. Mulej grazzi li jiena maħfur minn dnubieti kollha. U inti mu tiżżomm l-ebda konta dnub kontra tiegħi. Imma mulej nistqar li fejn jiena dnibt ninħasel bid-dem ta' Kristu u nirċivi maħfra u release biex il-ħakma tal-għadu ma tibqax fuq ħajti. Dak kollu li kien jaħkimni jitkisser minn fuq ġismi, jitkisser minn fuq ħsibijieti, jitkisser minn fuq l-emozzjonijiet u l-feelings tiegħi biex f'dan il-ġisem mulej f'din id-dinja sakemm jien għadni fuq din l-art, naħkem fuq l-għadu u fuq id-dnub permezz ta' Kristu li jammar fija. Għalhekk illum niddikjara bħalma Kristu hu hekk jiena fuq din id-dinja. Akbaru dak li jammar fija minn dak li jammar fid-dinja. Jiena qaddis, jiena ġust, jiena nadif. Mhux permezz tal-opri tal-liġi, mhux permezz ta' kemm nagħmel affarijiet tajbin jien, imma permezz tax-xogħol perfett, tal-fidwa perfetta ta' Sidi Ġesu Kristu u dem qaddis li mulej ġie mxered għalija fuq il-Kalvarju. Illum jien maħfur, l-ebda sens ta' kundanna ma tinsab fija għax Ġesu Kristu f'dini kompletament u jżommni u jwettaqni sakemm jerġa' jiġi fi sħab, jiena mwettaq fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. U nitqaddes kull jum mulej bil-kelma tiegħek, bil-ispirtu tiegħek li jammar fija. Grazzi mulej li fl-ispirtu fir-ruħ u fil-ġisem jiena ta' Ġesu Kristu u x-xitan m'għandu l-ebda claim fuq ħajti għal glorja tiegħek missir. Halleluja! Halleluja! Grazzi Ġesu. U jekk timmedita għal minuta oħra li twin ta' dnub u għal mart, laqqas il-mart ma jirrenja f'ħajti. Halleluja. Amen. Bħal meta jekk jiġi dnub nieħu awtorità u nrażnu, anke meta tiġi awtorità, inti konsagra dak il-ġisem u kmanda dak id-dnub u l-mart u virus uġi li mandu lebda seta u jett fuq dak il-ġisem ikkonsagrat. Halleluja. Amen. YouTube viewers, God bless you. Narawkom nar is-sibt fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-10. God bless you. Halleluja. Intom kollha eżizaħu